M'għandniex naħbu għal Simon Busuttil waqt li ħarab l-hemm. Waqt konferenza tal-aħbarijiet biswit il-Parlament, Simon Busuttil ma provda ebda tweġiba għaliex il-kumpanija Fenech li tagħha hija shareholder il-kap tal-eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Ann Fenech nhar il-ħadd filgħodu kienet tajt fuq is-sit elettroniku tagħha li toffri servizzi il-Panama. U mbagħad din l-informazzjoni wara li esponija One News tneħħiet. Wara diskors ħieħ jipprova jxejjen ħidmet il-Gvern, Simon Busuttil rifjuta li jwieġeb l-osservazzjonijiet tagħna. Il-mikrofonu beda jmur għand ġurnalisti oħra biex iwaffquna milli nistaqsu dwar Ann Fenech. Panama hija mniżla fil-lista ta' pajjiżi li toffri servizz lejhom Fenech. Min inaddaf lill-pajjiżna stess mill-korruzzjoni li ħakmitu. Ħadna provi fidejna. Waħda screenshot li turi s-sit elettroniku tal-kumpanija Fenech bil-Panama mniżla u oħra meta l-informazzjoni tneħħiet. Fejn is-sitwazzjonijiet huma għal kollox differenti. Aw x'inhu huma Dr. Busuttil fuq il-kumpanija Fenech? Għamilt libell il-ġimgħa li għaddiet. Biex jaqbes għal Ann Fenech il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil qal li mhix Ministru. Donnu dan jippermettila tipponta subajja meta istess shareholder ta' kumpanija li sa nhar il-ħadd li għadda kienet tajt li toffri servizzi il-Panama. Għaliex m'għandniex naħbu, Ann Fenech mhijiex Ministru. U wara li enfasizza li m'għandux jaħbi, Simon Busuttil ħarab mid-domandi tagħna u għal darb'oħra daħal għall-irdos tal-Parlament. Nista' nistaqsik id-domandi li ma tħallitx nagħmel fil-press conference, please. Ħall-intervistaħ bħalma intervistaw Times jimporta. Dr. Busuttil għandi xi mistoqsijiet fuq il-kumpanija Fenech jimporta nagħmilhom. No, għandi ċertu mistoqsijiet li nixtieq nagħmel fil-press conference tħallejt nistaqsi waħda biss. Stennejna wkoll lil Ann Fenech iżda din kienet pronta żgiċċat. L-inkarigat mill-mezzi ta' komunikazzjoni fih dan il-Partit Nazzjonalista Matthew Bonnet saħansitra segwina sal-parkeġġ fejn kienet Ann Fenech sabiex jiżgura ruħu li ma nieħdu ebda kumment.